Bonġu l-ewwel nett. Jiena jisimni Joshua Cortis, mill-Ħamru mill-parroċċja ta' San Gaetano, inservi fil-parroċċja ta' San Ġiljan. Ili ordnat saċerdot għana laqsentej issa f'Mejju li ġej. Tajjeb, ninġabru ftit, niftakru illi se nkunu qed nagħmlu l-ewwel nett, se nkunu qed nitolbu, mela nwarbu l-mobiles, nwarbu t-tisjir u l-affarijiet li qegħdin nagħmlu, ħalli ninġabru nitolbu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġeli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għatina o Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Ibni, jekk tiġi biex taqdil il-mulej, ħejji ruħek għat-tiġrib. Kun sinċir f'qalbek u żomm sħiħ biex ma tinfixilx fi żmien il-għawġ. Ingħaqad miegħu u titilqux u tikber fil-ġieħ fit-tmiem ħajtek. Kull ma jiġi fuqek ilqgħu u żomm sħiħ fit-tibdil li umiljak. Għax id-deb jippruvaw fin-nar u n-nies magħżula fil-forn tal-umiljazzjoni. Afda fil-mulej u jieqaf miegħek, żomm triqatek dritti u ttama fih. Intom li tibżgħu mill-mulej stennew ħnienietu u toħorġux mit-triq li ma tmorrux taqgħu. Intom li tibżgħu mill-mulej afdaw fih u ma jonqoskomx il-ħlas tagħkom. Intom li tibżgħu mill-mulej ittamaw fil-ħwejjeġ tajba, fl-għena ta' dejjem u fil-ħniena. Ħarsu lejn il-ġenerazzjonijiet ta' dari u waraw min qatt tittama fil-mulej u kellu għax jistħi. Jew min żamm fil-biża' tiegħu u l-mulej ħallih waħdu. Jew min sejjaħlu u l-mulej ma tax kasu. Għax il-mulej tiġi ħasra u jħenn, jaħfer id-dnubiet u jsalva fi żmien il-għawġ. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien, erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Flimkien, erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Afda fil-mulej u għamil it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq f'qalbek. Flimkien, erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Fil-ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u irthom jibqa' dejjem. Ma jtfixklux fis-sija l-ħażina u jiġbgħu fi żmien il-ġuħ. Flimkien, erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Dbiet mill-ħażen u għamil it-tajjeb biex tibqa' tagħmmer għal dejjem għax il-mulej iħobb is-sewwa u ma jitlaqx it-twajbin tiegħu. Flimkien, erħi fil-mulej it-triq tiegħek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-kien tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jiskennu. Flimkien, erħi fil-mulej it-triq tiegħek.
ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja imsalba lija u jien għad-dinja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli għaddew minn nofs il-Galilija u huma ried li ħadd ikun jaf. Għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-imwiet. Iżda huma ma fehmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu d-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżda huma baqgħu sikta għax fit-triq kienu qagħdu jitħattu bejniethom fuq min kien l-ikbar. Imbagħad qagħad bil-qiegħda sejjaħ l-12 u qalilhom jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel xkejken, qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirajh u qalilhom kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-xkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Jekk wieħed jaqbad 4-5 tiġiġiet u jpoġġihom ġo gallinar għall-ewwel darba qatt ma ltaqgħu. L-ewwel ħaġa li jagħmlu jiġġieldu ġlieda tajba biex jaraw minn minnhom hu l-aktar importanti. Ħalli jibnu ġerarkija, ħalli anke meta il-bidwi jpoġġilhom l-ikel hemm ordni min jiekol l-ewwel. Dik li bl-Ingliż jgħidula peck order jew pecking order. U l-apostli, d-dixxipli sfortunatament qed jagħmlu hekk bħat-tiġiġ, tiraw minn minnhom hu l-iktar importanti. Maħna maħniex tiġiġ, aħna bnedmin. Aħna bħala bnedmin ġbija Alla. Bil-magħmudija aħna ulijiet Alla, l-iktar importanti. Mela rridu nġibu ruħna ta' ulijiet Alla, mhux ta' tiġiġ. Issa li bent Alla kif ġabruhu, meta sar bniedem. Iċċekken, tela fuq is-salib, bata. Miet u qam il-mewt kif qed jgħidilhom fil-Vanġelu wkoll. X'kien l-eħfef għalih? Jagħmel miraklu xi ħaġa kbira biex in-nies jiġu lejh jew li jmut fuq is-salib. Ma żilx the easy way out. Għażel l-umiltà, l-umiljazzjoni kif qed jistedinna nagħmlu aħna wkoll. U anke aħna hu x'inhu l-eħfef? Jekk xi ħadd jgħidlek xi ħaġa li joqorsok, twieġbu toħroġ għalih għal bżonn tidaj xi ġiġdawiet ukoll, jew tikdem irsienek u toqgħod kwiet u ċedi. X'inhu l-eħfef? X'inhu l-eħfef għalina? Maħniex mistednin biex nieħdu the easy way out, imma li nkunu bħal Ġesu, li nkunu uliet Alla. Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. Mela nagħmlu kuraġġ. Ma nkunux bħal tiġiġ. Nkunu bħal uliet Alla. Ngħixu l-umiltà. Għandna żmien tar-randan, issa għandna opportunità biex nitolbu l-mulej din il-grazzja li jiena nikbru fl-umiltà ħalli bħal Ġesu. Ma nkunux nażlu the easy way out imma it-triq tal-umiltà illi twassal dem l-importanti għal qawmin mill-imwiet u għal ħajja ta' dejjem. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Il-mulej Ġesu imsallab u mqajjem mill-imwiet huwa l-kejl tal-imħabba ta' Alla għalina. Bix-xewqa li nsiru nixbħu dejjem aktar lil Kristu li talilu nnifsu għalina, nresqu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu għal kull min fil-Knisja għandu xi awtorità biex fuq l-eżempju ta' Ġesu ifittex mhux li jkun moqdi imma li jaqdi u jagħti ħajtu għall-oħrajn. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbu għal dawk li jħabirku biex jaqirdu l-vjolenza u l-inġustizzja sabiex il-kelma ta' Alla tmexxi l-ħidma tagħhom għal bini ta' dinja aħjar. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal min quddiem it-tbatija tal-ħajja jitfixkel u jaħbad jaqta' qalbu biex jiftakar li Kristu bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina qed niċċelebraw din il-quddiesa biex nilqgħu bimħabba lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn u li fihom Kristu juri lilu nnifsu. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. jew fi ftit mumenti ta' skit inżidu t-talbiet u l-intenzjonijiet tagħna. O Alla, inti bat lil libnek fid-dinja mhux biex ikun moqdi, imma biex jaqdi. Għamilna għaddejja u mli tiegħek u taħutna. Nitolbuk dan bl-istess Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna hawn niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna. U fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfa'hom lejn il-mulej. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġeli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaj il-ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi.
reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nirringrazzjawk għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Appostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li għed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk, o Alla li tista' kollox, biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha rċevejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi n-newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna.
Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw il-misteri ta' tbatija. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misterju ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna la saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewjiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba' misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewjiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik, lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Nitolbu skont il-femu għal bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri t-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa.
Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li tilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għall-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek għall-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.